Insellmilkom, illum l-erba' 31 ta' Mejju il-festa liturġika tal-Viżitazzjoni meta Marija żaret lill-qariba tagħha Elisabetta kif ukoll il-ħames erba' tal-Assunta. Nilqakom għal din il-quddiesa mmexxija mill-Isqof ta' Għawdex Anton Tewma mis-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb. Din il-quddiesa qed issir bħala parti mit-talb Marjan mitlub mill-Papa Franġisku f'dan il-jum bi preparazzjoni għall-Assembleja tas-Sinodu f'Ottubru li ġej. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba ta' Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U tieżis inġbarna flimkien dal-għodu biex niċċelebraw l-ewwel qabel kollox il-festa ta' żjara ta' Marija lil Elisabetta. Imma wkoll flimkien f'isem il-konferenza episkopali f'isem l-isfijiet l-oħra qiegħed niċċelebra din l-Ewkaristija fuq talba li l-Papa għamel lil pajjiżi kollha tad-dinja, lil isfijiet kollha tad-dinja biex nitolbu ħalli s-Sinodu din il-mixja flimkien fil-Knisja tkompli tinfirex u tinxteret u tkompli trabbi għeruq fil-qalb ta' kull wieħed u kull waħda minna, fil-qalb ta' kull nisrani. U biex nitħejjew tajjeb ħalli nagħmlu din it-talba lil Marija fl-għeluq tax-xahar ta' Mejju ejjew narfu n-nuqqasijiet tagħna u fi skiet ta' qalbna b'fiduċja sħiħa nitolbu maħfra. Aħfrilna mulej ta' kemm drabi naħsbu li dak li ngħidu aħna, dak li nagħmlu aħna, dak li naħsbu aħna huwa tajjeb u nsibuha bitqila biex naċċettaw dak li ħaddieħor jissuġġerilna jew jgħidilna mulej ħniena. Aħfrilna mulej ta' dawk id-drabi meta inħossuna tant weħidna fil-ħajja li saħansitra inħossuna mitluqin abbandunati minnek. Kristu ħniena.
Aħfrilna mulej ta' dawk id-drabi meta l-egoizmu tagħna, meta id-diffikultajiet tagħna, il-problemi li ngħaddu minnhom jalquna flok li jresquna lejn l-oħrajn biex nitolbu l-għajnuna. Mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox jaħfrilna dnubitna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. O Alla fed-dej tal-bnedmin, permezz tal-Verġni Marija, l-arka tal-patt il-ġdid, inġibt ferħ u għena fid-dar ta' Elisabetta. Għamel li aħna u nwieġbu għal dak li nebbaħna l-Ispirtu Santu inwaslu l-Kristu lil ħutna biex nagħtu ġieħ lil kobor tiegħek bit-tifħir tagħna u bimġiba ta' qdusija. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Arim il-ktieb tal-profeta Sofonija. Għajjad bil-ferħ ta' qalbek bint Sion, Izrael, semma leħnek, infex filena u ifraħ qalbek kollha bint Ġerusalem. Neħħal mulej minn fuqek is-sentenza li kellek kontrik, keċċa l-edewa tiegħek. Is-Sultan ta' Izrael, il-mulej u f'nofsok, ma jkollokx iżjed ħsara minn xiex tibża. Dakinhar jgħidu lil Ġerusalem, tibżax Sion, tħallix idejk jintelqu. Il-mulej Alla tiegħek qiegħed f'nofsok, gwerrier li jsalva. Minħabba fik jitenna bena kbir, f'imħabbtu jġeddek, jinfex minħabba fik fajjat ta' ferħ, bħalli kieku fjum ta' festa. Il-ħsara inwarrab minnek biex blajb tiegħek ma tibqax mobbija. Il-kelma tal-mulej. Kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Izrael, kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Izrael. Ara, Alla is-salvazzjoni tiegħi, jiena nittama ma jkollix minn xiex nibża, għax qawwieti u għanjieti u l-mulej għalija sar is-salvazzjoni, kolkom ferħana timlew l-ilma mill-lejjun tas-salvazzjoni. Kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Izrael. Roddu ħajr lil-mulej sejħu ismu, għarfu lil-ġnuż bl-emejjel tiegħu xandru li jismu huwa fil-għoli. Kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Izrael. Għannu lil-mulej għax għamel ħwejjeġ kbar, ħajkun dan magħruf mal-art kollha, aqbeż bil-ferħ, għanni int li tammar f'Sion għax kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Izrael. Kbir u f'nofsok il-qaddis ta' Izrael. Verġni Marija, għax emmint li seħ dak kollu li l-mulej bat jgħidlek. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Luqa. F'dawk il-ġranet Marija qamet u marret ħaffef lejn l-oljiet f'belt tal-Ludija. Daħlet għand Zakkarija u selmet lill-Elisabetta. Mali Elisabetta semet lil Marija is-selmila, it-tarbija qabżet fil-ġuf tagħha. U Elisabetta mtliet bl-Ispirtu Santu u nfexxet fajta kbira u qalet: imbirka inti fost in-nisa u imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek. U minn fejn ġini dan
li jom il-mulej tiegħi tiġi għandi. Għaxara, ma li smajt f'udnejja leħen it-tislima tiegħek, it-tarbija li għandi fil-ġuf qabżet bil-ferħ. Iva, ħinja dik li jemnet li seħ, kull ma bat jgħidilha il-mulej. Imbagħad qalet Marija, ruħi tfaħħar il-kobor tal-mulej u l-ispirtu tiegħi jifraħ falla is-Salvatur tiegħi. Għax hu xeħet għajnejh fuq iċ-ċokon tal-qaddejja tiegħu, iva minn issa l-quddiem kull nisel isejjaħ li ħinja, għax is-Setan jagħmel miegħi ħwejjeġ kbar qaddisu l-isem tiegħu. Il-ħnina tiegħu tinfirex f'kull żmien fuq dawk li jibżgħu minnu. U wera l-qawwa ta' driegħu xerret lil dawk li huma mkabbra f'qalbhom. Niżżel lis-setana minn fuq it-tron tagħhom u wolla l-iċkejknejn. Mela b'kull ġid lil minu bil-ġoħ u lon jabatom il-barra b'xejn. Ħaħsieb Iżrael għaddej tiegħu għax ftakar fil-ħnina tiegħu bħalma wiegħed lil missirijietna bris Abram u nislu għal dejjem. Marija baqgħet ma' Eliżabetta għal 3 xhur u imbagħad reġgħet lura lejn darha. Il-kelma tal-mulej. Kemm ikera s-solitudni. Naħseb li xi darba oħra kollha kemm aħna ikollna esperjenza tagħha. Il-maqlub tas-solitudni hija il-komunjoni, il-ħbiberija, l-għaqda ta' bejnietna. Altru timxi waħdek mit-triqat imwera tal-ħajja u altru timxi fl-imkien. Tagħmel differenza kbira, hekk jew le. Il-kelma sinodu tfisser timxi fl-imkien. Nimxu fl-imkien bħala familja, nimxu fl-imkien bħala parroċċa, nimxu fl-imkien bħala dioċesi, nimxu fl-imkien bħala grupp ta' ħaddiema ta' xogħol. Nimxu l-qudiem, nimxu fl-imkien bħala knisja u dan hu li jmexxina l-qudiem. Il-Vanġelu li għadna kif smajna huwa ċelebrazzjoni ta' din il-mixja fl-imkien, ċelebrazzjoni ta' relazzjonijiet. Nistgħu ngħidulu ċelebrazzjoni tas-sinodalità. Għaliex għandna lil Marija daqsxejn ta' tfajla, aktarx mhux iktar minn 14-15 sena, li tmur tiltaqa' ma' min? Ma' Eliżabetta, mara anzjana. U diġà hawnhekk għandna flimkien ġenerazzjonijiet differenti. Iż-żgħażagħ skużawni. Iż-żgħażagħ li jiddialogaw, jikkomunikaw mal-ġenerazzjonijiet adulti, mal-anzjani. Kultant kemm ngħidu ma nifhmux, ma jifhmuniex. Għaż-żgħażagħ aħna l-anzjani skaduti. Għalina l-adulti iż-żgħażagħ ma jafux bla esperjenza. Il-Vanġelu tal-lum jippreżentalna komunikazzjoni, relazzjoni profonda bejn żewġ ġenerazzjonijiet. Timxi flimkien, nistgħu nimxu flimkien. Għandna wkoll mhux biss żewġ ġenerazzjonijiet li jiltaqgħu, imma għandna wkoll żewġ reġjonijiet li jiltaqgħu. Għandna r-reġjun tal-Galilija, Marija kienet mill-Galilija, u għandna r-reġjun tal-Ludija, kienu żewġ reġjuni totalment differenti.
il-mod kif jaħsbu għan-nies, il-mod kif jgħixu n-nies, saħansitra anki l-lingwaġġ, il-mod kif jitkellmu tant li lil Pietru fil-Passjoni jgħidulu inti wkoll Galilew għax il-sienek jikxfek. Kellhom djalett differenti. Kemm ngħidu kultant għaliex hawn il-barranin fostna ma nifhmux għaliex għandhom mentalità differenti minn tagħna, għaliex naħsbuha totalment differenti minn xulxin. Il-Vanġelu tal-lum jurina li huwa possibbli li żewġ reġjuni li kienu totalment differenti, Iżajija li l-Galilija jsejħilha Galilija tal-pagani, tal-ġnus, waqt li l-Ludija kienet il-post tal-fondamentalizmu ludi, ġudajku, ta' reliġjon ġudajka. U dawn jikkomunikaw flimkien. Imma mhux biss, għandna lil Marija li ġejja minn familja sempliċi, li ġejja minn familja ta' ħaddiema, tiltaqa' ma' Eliżabetta li hija mara ta' saċerdot, mal-familja tas-saċerdoti. U anki hawn għandna mixja flimkien, għandna laqa flimkien, il-possibilità li saċerdoti, reliġjużi, lajċi jiltaqgħu flimkien, jikkomunikaw flimkien, jagħmlu knisja flimkien, jimxu flimkien. Huwa verament Vanġelu dak li smajna, ċelebrazzjoni ta' sinodalità. U nistgħu nkomplu sejrejn. Is-sens u s-sinifikat ta' dak li qegħdin ngħidu huwa proprju dan. Il-komunikazzjoni, ir-relazzjoni, ir-rikonċiljazzjoni qatt mija biċċa xogħol impossibbli. Imma għaliex jekk hemm Ġesu. Innutaw fl-istorja ta' Marija u Eliżabetta hemm preżenti Ġesu. Hemm preżenti l-Ispirtu ta' Alla. Sa Luqa jgħidilna li kienu mimlijin it-tnejn bl-Ispirtu ta' Alla. Jekk nibdew nfittxu l-interessi tagħna, kulħadd ifittex dak li jaqbillu u mhux dak li huwa veru, u mhux dak li huwa sabiħ, u mhux dak li huwa tajjeb, allura maħniex se naslu, mhux se niftehmu, mhux se nimxu flimkien. Marija u Eliżabetta jgħalmuna li bl-Ispirtu Santu f'nofsna, bl-Ispirtu Santu fina, il-qalb tagħna tkun kapaċi tilqa' il-qalb tal-ieħor, il-qlub tal-oħrajn. Allura bir-raġun il-Papa jagħżel propju il-festa tal-lum biex fija l-Knisja kollha mad-dinja kollha titlob għal din il-mixja sinodali, għal din il-mixja flimkien. Biex din il-mixja ma tibqax tal-Papa, biex din il-mixja ma tibqax tal-isfijiet ta' xi ħadd il fuq il-bott minna, ejjew nagħmlu għall-mixja tal-familja tagħna. Ejjew nippruvaw xi nimmorru lura d-dar, nikkomunikaw aħjar u iktar mar-raġel jew il-mara tagħna, mal-om jew il-missier tagħna anke jekk anzjani, ma' wliedna anke jekk jidhrilna li ma jifhmuniex. Is-sinodalità tibda propju minn ġo d-dar, biex ma ngħidx tibda propju minn ġo l-qalb tagħna. Din iċ-ċelebrazzjoni tal-Vanġelu tal-lum, iċ-ċelebrazzjoni ta' relazzjonijiet isseħħ ġewwa dar, ġo d-dar ta' Zakkarija, biex tgħidilna li fid-dar tagħna wkoll nistgħu niċċelebraw il-ferħ, interessanti huwa Vanġelu mimli bil-ferħ, il-ferħ ta' relazzjonijiet awtentiċi, il-ferħ tal-li nimxu flimkien. Ħuti Jesis,
nitolbu lill-Alla biex jgħinna nifhmu dejjem aktar il-misteru tal-Verġni Mqazza Marija fl-istorja tas-salvazzjoni, filwaqt li nimitaw l-eżempju ta' mħabbita u ngawdu il-ħarsien tagħha. Ngħidu għalhekk Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina. Sabiex il-Knisja ikollha fiduċja sħiħa fik, mulej, li dejjem taħdem fi skiet biex tħejji l-ġrajiet l-aktar deċiżivi tas-salvazzjoni tagħna nitolbu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina sabiex kull nazzjon iġarrab il-ferħ ta' min jiltaqa' ma' Kristu is-Salvatur tad-dinja. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina sabiex iż-żgħażagħ tagħna jarfu jimitaw il-ħeffa ta' Marija u jaqdu bil-ferħ lil minnu fil-bżonn. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina sabiex aħna nistennew lil Ġesu jerġa' jiġi fil-glorja bl-istess imħabba u xewqa li stennew ħbija Marija, Eliżabetta u Ġwanni fi ħdana. Qaddisa Marija nitolbu biex bil-qawwa tal-Ispirtu Qaddis din l-esperjenza, din il-mixja ta' sinodalità li qed isseħħ fil-Knisja tħalli il-frott mixtieq nitolbu. Qaddisa Marija Umm Alla itlob għalina. U Alla, permezz tal-Verġni Mqazza Marija, inti ġibt ferħ fid-dar ta' Eliżabetta. Għamel li bil-kelma u l-eżempju tagħna aħna nwasslu lil ħutna lill-Ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-Missier li jista' kollox. Iqaddes l-offerti tagħna mulej l-Ispirtu Santu li jagħmel ħolqien ġdid lill-Verġni Marija biex mimlija bi grazzi mis-sema tagħti għas-salvazzjoni tad-dinja il-frott tal-ġuf tagħha, Ibnek Ġesu Kristu Sidna li jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom nerfgħu qlubna l fuq. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej Missier Qaddis, Alla ta' dejjem li tista' kollox, tajjeb u taġid għalina li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Sidna. Int bil-kliem profetiku ta' Eliżabetta imnebħa mill-Ispirtu Santu u rejtna l-kobor tal-imqazza Verġni Marija. Bir-raġun kollu il-prekursur selmitilha bħala imbirka għax emnet fil-weda tas-salvazzjoni u għarfitha bħala il-mulej
għal-qadi tagħha fl-imħabba. Għalhekk nissieħbu bil-ferħ fil-kantiku tal-Verġni Ommalla biex fiċ-ċokon tagħna infaħru l-kobor tiegħek, aħna u bla jeda intennulek mal-qtajja tal-anġli u l-qaddisin. Qaddis, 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 Mulej Alla tal-eżerċti, ismewitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fl-ola tas-smewien. Imbirek minn ġej fissem il-mulej, osanna fl-ola tas-smewien. Qaddis tas-sewient mulej, inti lajn ta' kull qdusija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn raj ħibati ħal-ħobs, radd il-ħajr, qasam, tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara l-ikla ħal-kalċi reġa' ratt il-ħajr tal id-dixxiepli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, inħabru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni, u nroddulek ħajra xogħġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu semm il-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha. Wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku. Miegħi għaddejtiek mingħajr ma jisħoqli. Il-Kardinal Marju l-isqfijiet Charles Joe, l-isqfijiet il-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħen għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza Ommalla Marija, ir-raġel tagħha San Ġusepp, Sant Elisabetta, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Li ma jkun il-ferħ tal-ġenituri, tal-missieru tal-om meta jaraw li l-ulidhom flimkien, meta jaraw li l-ulidhom jiftehmu bejniethom ma' xulxejn. Is-sinodalità li nimxu flimkien mix-xewqa tal-Papa jew tal-isqfijiet, imma rieda tal-missier, rieda ta' Alla għal uliedu. Aħna l-koll uliedu, allura aħna l-koll aħwa. Għalhekk flimkien induru lejh u bil-kliem ta' Ġesu ngħidulu: Missierna li inti fis-smewien, jitqaddes ismek, tiġi saltnata, ikun li trid int kif fis-sema hekk fl-ard. Ħobsna ta' kuljum għatina llum. Aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina
iddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna mit-teni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għattina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw lejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li qed lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi. Tħarix lejn dnubitna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija sliem u laqda li jintrit fija, int li tgħix bis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, ħenna lina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubiet tad-dinja, għattina l-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu Ġesu li jneħħi d-nub tad-dinja. Ħenjin aħna li aħna mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej, ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi. Istejt kelma waħda u ruħi tkun infejqa.
Nitolbu. ħatħaffef ferħana fost il-ġnus mulej il-Knisja tiegħek imwettqa mit-tagħlim tal-misteri qaddisa u mimlija bl-Ispirtu Santu biex huma jisimgħu il-kelma tas-salvazzjoni li tħabbrilhom jifirħu għax seħħet il-fidwa u jarfu bħala feddej tal-ġnus kollha li l-Kristu tiegħek li jgħix u jisaltan għal dejjem ta' dejjem. Il-mulej magħkom, iberikkom, iħariskom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru u għejxu fil-paċi ta' Kristu, inroddu ħajr lil Alla. Naslu fit-tmiem din il-quddiesa mis-Santwarju tal-Madonna ta' Pinu fl-Arb. Grazzi tal-li kontu magħna, nawguralkom il-kumplament tal-jum it-tajjeb. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Marija Santissima, uri li inti jomna, għalik jisma jittalb tagħna, Ġesu twilet għalina li tikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfilna dnubietna, ħarisna min-nar tal-infern, kull ġenera li kollha l-aktar dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Kontemplaw l-ewwel misteru tal-glorja meta sitina Ġesu Kristu qam minn bejn l-imwiet. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi salt natek ikun li tritient kif is-sema hekk fl-art. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-intijom, għalik jismajt tal-btana. Ġesu twilet għalina ritikom nidem bħalna. O Ġesu tiegħi għaffrilna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, mexxir l-ħ kollha lejn il-ġenna, speċjal dawk li għandhom bżonn li l-ħniena tiegħek. Nikkonsidraw it-tieni misteru, meta Sidna Ġesu Kristu ġimtella s-sema. Missirna li inti fis-smawijiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritient kif is-sema ikdo fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru lil minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Sliem għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mitinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lil Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-intijom, għalik jisma jittalb tagħna. Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna. Aħlisna minn nar tal-infern. U ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk li għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Konsidraw it-tielet misteru meta Sidna Ġesu Kristu bagħat l-Ispiritu Santu fuq l-Apostli. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib. Isteħlisna minn kull denija. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbejn, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbejn, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbejn, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbejn, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbejn, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbejn, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbejn, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbejn, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbejn, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbejn, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Gloria lill-Missier, lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, uri l-intijom, għalik jisma t-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna d-nubietna, ħarisna minn nar tal-infern, u ġenna l-erbieħ kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Raba misteru, meta Sittna Marija ġiet imtella fis-sema bir-ruħ u l-ġisem. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidu fl-art. Ħobżna ta' kuljum matina llum, aħfrilna d-nubietna, bħalma naħfru lil minnu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, isteħlisna minn kull. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbejn, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbejn, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbejn,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Glorja lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu, issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem, amen. Marija Santissima, uri inti jom, għalik jisma' it-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfrilna dnubietna, aħlisna min-nar tal-infern, u l-ġexxer kollha jien il-ġenna, speċjal dawk li għandhom bżonn il-ħniena tiegħek. Ikkonsigraw fil-ħames misteru, meta Sittna Marija ġiet inkoronata mis-Santissima Trinità, Reġina tas-sema u l-art. Missierna li inti fis-smawiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek, ikun li tritint kif is-sema jgħidu fl-art. Qabżna ta' kuljum ħafrilna dnubietna bħalma naħfru lil-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull deni, amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek. Imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mit-imbien, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slima lik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek.
imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbejn, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem Amen. Marija Santissima, uri l-intijom, għalik jisma it-talb tagħna, Ġesu twilet għalina rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaffrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment dawk li aktar għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Slim għalik Sultana, Om tal-ħniena, ħajja rewwa ta' matana. Slim għalik lek li ngħidu, għaliex aħna t-turru f'nati ju li teva, lilek li tnejdu, aħna li nikqu nolfu f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avokata tagħna, daw għallejna dawk l-għajnejn tiegħek tal-ħniena. Urina wardan il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa Verġni Marija. Skont l-intenzjoni tal-Papa partikolarment f'din il-ġurnata li jiet iħeġġiġna biex nitolbu għas suċċess spirituali tas-sinodu. Missierna li jinti fis-smawijiet jitqaddis ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema jgħidu fl-art. Obstota kuljum matina llum, aħfrinna l-nubitna, kol ma naħfru l-minu ħati għalina, la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda ħlisna minn kull din. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa, imbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla, itlob għalina mit-imbejn, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Gloria lill-Missier, lill-Liben u lill-Ispirtu Santu. Kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena, Mulej ħniena, Kristu ismana, Kristu ismana, Kristu il-qajt talb tagħna, Kristu il-qar it-talb tagħna. Missier etern Alla, Hen għalina, Iben Alla li fdejt id-dinja, hen għalina, Spiritu Santu Alla, hen għalina, Trinità qaddisa Alla wieħed, hen għalina, imqazza Marija, itlob għalina, imqazza Alla, itlob għalina, imqazza Verġni tal-Verġni, itlob għalina, Om ta' Kristu, itlob għalina, Om tal-Knisja, itlob għalina, Om tal-ħniena, itlob għalina, Om tal-Grazzja Talla, itlob għalina, Om it-tama, itlob għalina, Om li żjed safja, itlob għalina, Om li żjed nadifa, itlob għalina, Om u Verġni, itlob għalina, Om bla teba, itlob għalina, Om li tistħoq l-imħabba, itlob għalina, Om tal-aġeb, itlob għalina, Om tal-parir it-tajjeb, itlob għalina, Om ta' min ħalaqna, itlob għalina, Om ta' min salvana, itlob għalina, Verġni kollok aqal, itlob għalina, Verġni li tisħoq kull qima, itlob għalina, Verġni li tisħoq kull foħrija, itlob għalina, Verġni kollok seta, itlob għalina, Verġni kollok ħniena, itlob għalina, Verġni dejjem marbuta ma' Alla, itlob għalina, Mera tal-Qdusija, itlob għalina, Tron tal-Erf, itlob għalina, Bidu tal-ferħ tagħna, itlob għalina, Amara tal-Ispirtu Santu, itlob għalina, Amara ta' kull grazzja, itlob għalina, Amara ta' kull tieba, itlob għalina, Warda mistika, itlob għalina, Torri ta' David, itlob għalina, Torri tal-Avorju, itlob għalina, Dar tad-Depp, itlob għalina, Arka tar-Rab tal-ġdida, itlob għalina, Bieb tas-sema, itlob għalina, Kewba ta' filgħodu, itlob għalina, Saħħa tal-morda, itlob għalina, Ken tal-midinbin, itlob għalina, Faraġġ tal-immigranti, itlob għalina, Faraġġ tal-imniktin, itlob għalina, Għajnuna tal-insara, itlob għalina, Sultana tal-Anġli, itlob għalina, Sultana tal-Patriarki, itlob għalina, Sultana tal-Profeti, itlob għalina, Sultana tal-Apostli, itlob għalina, Sultana tal-Martri, itlob għalina, Sultana tal-Konfessuri, itlob għalina, Sultana tal-Verġni,
اطلب علينا Sultana tal-qaddisin kollha, اطلب علينا Sultana mnisla mingħajr l-ewwel teba', اطلب علينا Sultana imtella s-sema, اطلب علينا Sultana tar-Rużarju Mqaddes, اطلب علينا Sultana tal-familja, اطلب علينا Sultana tal-paċi, اطلب علينا ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, اغفرنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja, اسمعنا نطلبوك مولاي ħaruf talla li tneħħi id-dnubiet tad-dinja. حن علينا Itlob għalina għaddisa u malla biex ikun jistħaq ilna dak li wedna Kristu. u mulej int li joġbok issejħilna f'dan il-post għaddis li minnu semmajt il-leħen ta' ommok Marija lil Karni Grima u lil Franġisk Portelli li bl-interċessjoni tal-Verġni Marija imtella fis-sema minn dak iż-żmien bqajt ix-xerret għad kbir ta' grazzi fuqna. Għatina qalb safja u tajba biex immexxijin mill-kmandamenti tiegħek nitalmu inħobbu lilek fuq kollox u lil ħutna bħalna nfusna sakemm ġurnata waħda niġu ngawduk fil-glorja tal-ġenna. Bi Kristu Siedna. Amen. Kellum inkomplu din il-mixja tagħna tal-15 l-erba bi preparazzjoni għal festa ta' tluħ fis-sema ta' Omna Marija. L-lum huwa il-5 erba. Nejdu flimkien għalhekk it-tliet Avamarijiet li talbitna Omna Marija biex nejdu minn dan il-post għaddejs. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Alla itlab għalina mitimbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Madonna ta' Pinu, Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Fisem kull pellegrin, Malti u barrani, ejjew nejdu issa it-talba lil Madonna ta' Pinu, it-talba tal-pellegrin. Om tiegħi Marija, mis-santwarju tiegħek ta' Pinu għada tidwi l-istedina tiegħek ejja, ejja, ejja. Għalhekk jiena ġejt hawn għandek biex nibda il-pellegrinaġġ flimkien maħuti lejn dan is-santwarju tiegħek. Ħajkunu l-passi tagħna imdawla bin-nar tal-Ispirtu, imqawwija bil-kelma ta' ibnek u mimlija bil-preżenza u l-imħabba ta' Alla l-Missier li magħna jimxi it-triq tal-ħajja. U mara tal-fidi, tul il-mixja tal-ħajja, spiss jirbħu fuqna lejja u l-qtieħ il-qalb. Inti li birrida sħiħa u bqawwija fit-tama imxejt il-pellegrinaġġ tal-fidi, kabbarna fil-fidi, ħeġġiġna fl-imħabba lejn xulxin. Om vera tagħna li tisma' il-karba ta' wliedek, inti taf sewwa li ma huma ħtiġijietna. Ninsabu bil-għaċċa għal-ferħ, għal-paċi u għal-ġustizzja, għaċċana għall-imħabba u għal-maħfra. Mexxina lejn l-maħaj li jnixxi għalina fil-misteri qaddisa ta' Omna l-Knisja Mqazza. Għaliex tassew kull persuna hija milquwa u maħbuba minn Alla. U Madonna ta' Pinu, ġejjin għandek, għax nixtiequ li għal ftit ħin għajnejna jiltaqgħu ma' tiegħek ħalli nġarbu il-wens tiegħek. U meta naslu biex immorru lura, aħna wkoll sejrin neħduk f'qalbna u fil-familji tagħna. Żommna mela taħt il-ħars ħanina tiegħek. Om ta' Alla u om il-bnedmin kollha.
imsebħa fil-glorja tas-sema. Itlob għal popli kollha ħalli jingħaqdu fil-għena, fil-paċi u fil-ftehim f'poplu wieħed ta' Alla għal glorja tat Trinità qaddisa Alla wieħed. Amen. Amen. Bisem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen.